Wara l-ġistratura sħiħan proġetti li l-om snin jiġu mweda jerġaw jitfaċċaw. Fostom ir-reġenerazzjoni ta' San Luċjan. Fl-2022 il-Ministru Mirjam Dalli kienet varat il-proġett ta' Stiċċa li kellu jkun mifrux fuq 5 snin sabiex l-impjant ta' San Luċjan f'Birżebbuġa li kien jintuża l-ħażna ta' żejt jiġi riġenerat fi spazju miftuħ. Il-proġett kellu jiġi jiswa 40 miljun. U għalhekk dejjem skont il-Ministru Dalli kellu jitlesta sa Marzu tal-2026. Sentejn ilu fi 17 ta' Frar tal-2024, is-Super One kien ħabbar l-awtorità li pjanar approvat il-permessi għall-impjant ta' San Luċjan bilan li jiġu żarmati t-tankijiet u t-tindif tal-faċilità li kienet tintuża għal ħażna ta' żejt. Kien intqal ukoll li ġala darba ħareġ il-permess. Kien se jingħata tender bilan li t-tankijiet jitneħew sal-aħħar ta' dik is-sena. Issa wara sentejn ta' skiet u għaliex ninsabu qrib elezzjoni, il-Ministru Mirjam Dalli flimkien mal-Ministru Clint Camilleri niedew konsultazzjoni pubblika dwar l-użu tal-eks impjant tal-ħażna ta' żejt f'Birżebbuġa fejn ħabbru li jista' wara 4 snin se jkun qed jingħata bidu għar-reviżjoni parzjali tal-pjan lokali biex issir ir-reġenerazzjoni ta' din iż-żona filwaqt li jibda tfassil tad-development brief. Fi kliem sempliċi, il-Gvern ma żammx mal-wiegħda tiegħu u issa qed jerġa' jwieħed dan l-istess proġett lin-nies ta' Birżebbuġa. Wed oħra li bdiet propju wara l-elezzjoni u qed titkompla lejliet elezzjoni ġenerali oħra u li fil-verità se tkun qed tinkiser hekk kif għadha se tibda l-konsultazzjoni.